It-tnejn nofsinhar is-seduta parlamentari kienet ikkaratterizzata minn tajjir u insulti mill-Oppożizzjoni Nazzjonalista lejn l-Speaker, il-Prim Ministru u n-naħa tal-Gvern. Dan wara li l-Speaker tal-Parlament Anġlu Farrugia ma laqax it-talba tal-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech għal dibattitu b'urġenza dwar il-każ ta' serq ta' droga mill-Beriks tal-Forzi Armati ta' Malta. Min-naħa l-oħra l-Gvern permezz tal-Whip Naomi Kakija talab li ssir sqarrija ministerjali mill-Prim Ministru Robert Abela. Dlonk qabeż il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech li qal li ma jridx li jsir dan. Minkejja dan, fid-deċiżjoni tiegħu, l-Speaker qal li l-Whip tal-Gvern qalet li bħalissa dwar dan il-każ hemm miftuħa inkjesta maġisterjali u anke nfetħet inkjesta separata amministrattiva. U konkluda li d-diskussjoni fil-Parlament tista' tippreġudika l-każ u kull investigazzjoni li għaddejja. Hekk kif il-Prim Ministru kien se jibda l-sqarrija ministerjali tiegħu l-Oppożizzjoni Nazzjonalista infexxet fajjat u insulti kontra l-Speaker b'numru ta' point of orders li fixklu l-andament kollu fl-ogħla istituzzjoni. Dan minħabba li ma qablitx ma' ruling li ngħata ftit qabel. Fost oħrajn il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech qal li l-Oppożizzjoni mhux se toqgħod għal dan u akkuża lill-Speaker li qiegħed jelqilha ħalqa. Mal-kap tal-Oppożizzjoni kompla d-deputat tal-Establishment Karola Kulina li attakka lill-Speaker billi għajru sfaċċat u għal ftit toqgħod bil-qiegħda man-naħa tal-Gvern. Din is-sedja qed talqilna ħalqna din in-naħa mhijiex se toqgħod tbaxxi rasa. Politika sfaċċata. Is-seduta ġiet sospiża għal numru ta' drabi. Il-Prim Ministru Robert Abela għal numru ta' drabi prova jagħmel l-argumenti tiegħu iżda lajjatu l-point of orders mill-Oppożizzjoni Nazzjonalista xorta ma ħallewx. Imbagħad id-deputati Nazzjonalisti bdew jgħidu. Nifhem Sur President. Tifhem il-kap tal-Oppożizzjoni nesa illi l-biraħ stess tella status fuq is-social media u talab illi niġi hawnhekk Ek joġbok, imma sajqaf. ħanajt dak illi qal il-kap tal-Oppożizzjoni l-biraħ fejn qal li ħankunu qed nitolbu li għada Ippermetti li, Sur President. Onorevoli, jak se tibqa' tajja, is-sedja sospiża. Sattant il-Part Laburista qal li l-Prim Ministru mar fil-Parlament les biex jagħmel stqarrija ministerjali biex jaġġorna lill-Kamra tar-Rappreżentanti bil-fatti stabiliti sissa marbuta mal-każ li seħħ fil-Beriks tal-Armata f'Ħalsafi. Intqal li l-Oppożizzjoni lanqas dan ma redet tismax moħħabis biex tipprova tiskorja l-punti politiċi anke fuq każ sensittiv u serissimu li għandu jkun hemm kunsens ġenerali dwar l-importanza li kull min għandu mqar nitfa' involviment fir-reat jiffaċċja l-ġustizzja u jħallas għal emilu. Il-Whip tal-Gvern Naomi Kakija tennit li l-poplu qed jara kif iġġibru għall-Oppożizzjoni meta istituzzjoni ma ddoqx id-diska tagħha u hawnhekk innotat l-arroganza tal-Partit Nazzjonalista.